Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Xkora tal-patata. F'din l-xkora tal-patata bħalissa jiex Ġurdin żgħir, irqiq u fil-kannella, fommu siket u mingħajr kliem. Joħlom ħolm ta' ġobhom bnin, forsi jsir daqsxejn smin. Ma jikkuntenta bil-patata, jikol illum aħjar minn għada. Issa xeba mill-patata u xtaq forsi mur ximkien tawalon u mill-xkura ħarab jiġri għal-ġolġnien. Duddu jara tal-ħarir ġewwa fosqa u daqsxejn kbir, imdenden l-isfel mal-gallett u Dudu sar farfett. Fil-ġnien saret maġija, il-farfett ġmiel jarmi d-dija. Mil-gallett tar fuq il-fjuri, ħossu gburi bil-kuluri, ħossu kbir issu Reġina. Issa weħel mal-peprina. Nanna kola fuq zokk kienet kbira, issa ċkienet. Mil-farfett jitassew bezet u stabit ma zokk kif setet. Il-bebuxu taħt il-ġebel għamel ħbib ma serbut nemel. Issa ix-xita qatret qtar u l-bebuxu fl-ilma mar. Ħassu flena u kuntent mill-Ġurdin u għad attent. Il-Ġurdin fit-triqtu baqa minn mal-ħajt għadda kif seta. Għajt isib il-minja tieħ biċċa ġobon minnu fih. Sejjer maġġel il-Ġurdin mill-passaġġ ta' ġewwa l-ġnien. Jilmaħlifa u kremxula. U x'inrawh stoħbew mifxula. Daħlu f'toqba ta' ġol-ħajt qalbhom tħabba tisma' stajt. Kif għadda mal-qasrija daret miegħu il-baħrija. Ta' tuqata, tgħid kemm triet, issa fejn is-siġar qiegħed. Għax ħossu minn bejn il-friej. Issa x'ġej il-bambin miegħi. Min ġu l-frijaj tal-lummija, l-asfura niżlet fil-ħamrija. Dudu qabdet bejn munqara dritt tal-bejta għal-ġodara. Moħħa biex iżżoq il-friħ bla ma tieqaf, bla mistrieħ. Warwin mixi fil-ġnien, għajla mixi fin-nofs kien. Ipprova jħaffef il-pass iżda waqaf. Isu ċass. Ral-Ġurdin kien resaq leħ u ma xtaqux li jiġi ħdeħ. Ma tax kas tal-Warwin il-Ġurdin żgur maġġel kien. Lanqas bisra lil ħanfusa sewda faħma u grazzjuża. Iżda attent għax ħadd irfisha, serreb ftit ħalli taqbiża. Kemm periklu għaw fil-ġnien, ħaseb waħdu il-Ġurdin. Ħanżil l-art għaddej minn hemm tkebbe pobba f'ma nafx f'kemm.